Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech ipprova jitkellem fuq l-edukazzjoni iżda biex għamel hekk reġa' ġab il-fatti ħsiena. Skontu meta l-Partit Nazzjonalista kien fil-Gvern l-iskejjel madwar il-pajjiż kien ikollhom klassijiet b'6 studenti biss fejn allura skont Grech it-tagħlim kont jieħdu qisek jgħid il-privat. Kien ikun hemm 6, 8, 10 titfal ġo klassi. U allura l-edukatur kellu ċans jiddedika l-ħin tiegħu għal kulħadd kważi privat. Wieħed. Iżda kull darba Bernard Grech jinsa li dak li qed jgħid faċilment wieħed jista' jiċċekkjah kif reġa' għamel One News. F'tarif tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO jirriżulta li fi żmien Gvern Nazzjonalista il-klassijiet kienu akbar minn dawk ta' bħalissa. Fil-fatt fl-ewwel sena kien hemm medja ta' 20 student f'kull klassi, mentri fis-seba' sena sa kien hemm aktar minn 22 student, jew kważi 4 darbiet dak li sostna Bernard Grech. Il-kap tal-Oppożizzjoni sostna wkoll b'mod żbaljat li llum fil-klassijiet hemm sa 33 student. Bil-maqlub, statistika maħruġa mill-NSO fil-25 ta' Ottubru ta' din is-sena tindika li bħala medja l-ammont ta' studenti varja minn 17 fl-ewwel sena għal 20 fit-8 sena. Dan ifisser li l-kap tal-Oppożizzjoni kważi rdoppja l-ammont ta' studenti li verament hemm fil-klassijiet tal-Gvern bħalissa biex mingħalih jargumenta li taħt GONZPN is-sitwazzjoni edukattiva f'pajjiżna kienet aħjar. Iżda il-fatti jmeruh u jmeruh l-aktar għax kien hemm żieda qawwija fl-ammont tal-għalliema mill-2013 il hawn. Fil-fatt minn 8210 edukaturi fi żmien Gvern Nazzjonalista issa hemm aktar minn 10,200 edukatur. Dan ifisser żieda ta' kważi 25% fl-ammont tal-għalliema. Fil-primarja u s-sekondarja illum hemm madwar 49,000 student li jfisser madwar 2000 aktar mill-2012. Dan ifisser li waqt l-ammont tal-għalliema żdied b'25% dak tal-istudenti żdied b'inqas minn 5%. Sa dan it-tant f'mument ta' negozjati u f'mument fejn l-unions tal-għalliema attakkaw lil xulxin, Bernard Grech reġa' rrepeta l-gidba li għalliema qed jiġu offruti dak li sejjaħ iċ-ċiċri. Dan meta kemm il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima kif ukoll il-Prim Ministru Robert Abela nnifsu ikkonfermaw li l-pakkett ta' żidietu sostanzjali u saħansitra akbar minn dak li nataw fl-2017. U Bernard Grech reġa' sostna li Gvern Laburista qed jagħti biss laqgħa żeba' lill-iskejjel dan meta din is-sena beda jitgawda investiment miljonarju fi 3 skejjel ġodda u estensjoni b'faċilitajiet state of the art f'Santa Luċija.